A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis, f'dan il-mument fejn nħejju ruħna ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa, jew nħallu l-kelma Alla tinżel fil-qalb tagħna. Ħalli l-qalb tagħna tkun dik l-art għammiela li fiha tikber din ix-xitla tal-kelma Alla u tagħti ħafna frott. Ukoll fil-bidu tal-quddiesa nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna kollha ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Iben Alla li twelidt minn xebba u sirt ħuna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iben il-bniedem li taf u tader in-natura dgħajfa tagħna l-bnedmin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li salva lil ħutek u twassalhom fis-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex f'isem ibnek l-Ażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut, Ħuti. Kull qassis ieħor imur kuljum biex jaqdi l-ministeru tiegħu u joffri u jerġa' joffri l-istess sakrifiċċju bla ma jistgħu qatt ineħħu id-dnubiet. Imma Kristu, wara li joffra sakrifiċċju wieħed għad-dnubiet, qagħad għal dejjem fuq in-naħa tal-lemin ta' Alla fejn qiegħed jistenna sa ma l-edewwa tiegħu jitqiegħdu mirfess taħt riġlejh. Għax hu b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem lil dawk li huwa jqaddes. Dan jixidulna l-Ispirtu Santu nnifsu, għax wara li qal, dan hu l-patt li jien għalt nagħmel magħhom wara dawk il-jiem jgħid il-mulej. Inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom u f'moħħhom niktibhom. Qal ukoll, dnubietom u ħtijietom ma niftakarhomx aktar. Issa fejn hemm il-maħfra ta' dnubiet, ma hemmx għalfejn issir aktar l-offerta ta' dnubiet. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lil Alla.
Inti qassisa l-dejjem bħal Melkisedek. Flimkien, inti qassisa l-dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej l-sidi. Oqgħod fuq l-eminti sa ma nqiegħed l-dewwa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Flimkien, inti qassisa l-dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion. Aħkem f'nofs l-dewwa tiegħek. Flimkien, inti qassisa l-dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza. Sa minn qabel is-seb bħan-nida jien nissiltek. Flimkien, inti qassisa l-dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jisobieħx. Inti qassisa l-dejjem bħal Melkisedek. Flimkien, inti qassisa l-dejjem bħal Melkisedek. Iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla, il-bidwi u Kristu, min isib lilu għandu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' beda jgħallem ħdejn il-baħar u nġabret madwaru kotra kbira hekk li kellu jitla bil-qiegħda f'dgħajsa fuq il-baħar u n-nies kollha l-art matul ix-xatt. U qatt jgħallimhom ħafna ħwejjeġ bil-parabboli u fit-tagħlim tiegħu qalilhom isimgħu. Darba kien hemm bidwi u ħareġ jiżra. Ġara li hu jiżra xi żerrijat waqgħu fil-mogħdija, ġew la safar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fart kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kinitx fonda. Meta mbagħad telet ix-xemx inħarqu u nixfu billi ma kellhomx xeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber u ħanaqhom u frott ma għamlux. Oħrajn waqgħu far tajba u għamlu l-frott u l-frott kiber u tkattar u min għamel 30, min 60 u min 100. U qal min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. Meta kien waħdu dawk ta' madwaru flimkien ma' 12 resqu jitolbuh ifissrilhom il-parabboli u qalilhom lilkom ingħata l-misteru tas-saltna ta' Alla. Imma l-oħrajn li huma barra ikollhom kollox bil-parabboli, ħalli jħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux, li ma jbidlux ħajjithom u jaqilgħu il-maħfra. U qalilhom din il-parabbola m'intomx tifhmuha, mela kif se tifhmu l-parabboli l-oħra kollha? Dak li l-bidwi jiżra hija l-kelma. Dawk ta' matul il-mogħdija fejn inżeret il-kelma huma dawk li malli jisimgħuha jersaq ix-xitan u jaħtfilhom il-kelma li nżeret f'qalbhom. Dawk li jinżeraw fart kollha blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma minnu fih jilqawha bil-ferħ. Immeruq ma jkollhomx u għalhekk ftit idumu. Meta mbagħad jiġi fuqhom l-għawġ jew isibu minħabbathom minħabba l-kelma malajr jitfixklu. L-oħrajn li jinżeraw qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu il-kelma iżda l-inkwiet żejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja, ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda għal ħwejjeġ oħra jidħlu fihom u joħonqulhom il-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dawk imbagħad li jinżeraw far tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma jilqawha u jagħmlu l-frott min 30, min 60 u min 100. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
Kemm hija ħaġa sabiħa li il-Vanġelu stess ikun jinkludi fih mhux biss din il-parabola ta' Ġesu, imma li Ġesu stess jispjega lid-dixxipli tiegħu u għalhekk lilna wkoll dak li din il-parabola tfisser. Il-kelma talla din iż-żerriegħa illi tinżel f'art illi trid tilqaħħa biex tagħti l-frott. L-art hija l-qalb tagħna, l-moħħ tagħna, r-ruħ tagħna illi jilqgħu fihom il-kelma talla u aħna nistgħu nġibu ruħna jew billi tinħonoq il-kelma x'ma jkollniex eruq, jew inkella billi din il-kelma ma tagħtix frott fina, jew inkella tagħti ħafna frott. Ġesu huwa il-kelma ħajja. Ġesu huwa dak li fl-ewwel qari li smajna llum għamel is-sagrifiċċju perfett għal dejjem quddiem il-Missier. Huwa dak li qaddisna, huwa dak li jagħtina l-maħfra ta' dnubiet. Għalhekk jew inħallu l-kelma tiegħu li hija kelma li tagħmlilna tant ġid tidħol fil-fond tal-ħajja tagħna. Ħalli permezz tal-Ispirtu tiegħu li jsaqqi bil-grazzja tiegħu din il-kelma li aħna nisimgħu u nirċievu, aħna nkunu nistgħu nagħtu verament ħafna frott. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ikun infaħħar. Il-kelma li għadha kemm inżeret fil-qalb tagħna nagħmluha talba lill-Missier li huwa dejjem lest biex jismana u jagħtina dak li għandna bżonn. Għalhekk ngħidulu isma' mulej it-talba tagħna. Isma' mulej it-talba tagħna. Sabiex il-predikazzjoni tal-Vanġelu tikber u tagħmel ħafna frott fid-dinja kollha. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. Sabiex dawk responsabbli mill-opinjoni pubblika ifittxu li jnislu fil-qalb tal-bniedem is-sewwa u t-tjieba. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. Sabiex min qiegħed ibati jsib dawl fil-kelma talla u kelma ta' kuraġġ u tama fin-nies ta' madwaru. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. Sabiex imsejħin mill-Ispirtu Santu u msaħħin bil-kelma u l-Ewkaristija, aħna lkoll inħabirku għall-bini tas-saltna talla fid-dinja. Nitolbu. Isma' mulej it-talba tagħna. Nitolbu wkoll l-Alla l-paċi fid-dinja kollha, speċjalment fejn hemm il-gwerra u l-vjolenza. Isma' mulej it-talba tagħna. O Alla Missier, f'ibnek Ġesu Kristu Sidna intettilna kull ma kellek tgħidilna. Għatina nitolbuk li nisimgħu leħnu u nimxu warajh sa ma naslu għandek fil-glorja. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju wa t-tifħir u glorja ta' ismu u ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' bisliem mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, int l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla, li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla.
il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa' xfar b'ilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà ma' ħutna li qed ibatu. Jiena nbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smattal tagħna ħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għaliki smattal tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dobitna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art.
ħobża ta' kuljum atina llum, għaffirna d-dobietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية الملاي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي مياك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت الجفتيك جسو. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. أتيهم ومولاي المستريح تدين Id-daw ta' dejjem jiddililhom. يستريهما في الباچي Amen. مولاي خنينا Mulej ħnina, كريستو خنينا Kristu ħnina, مولاي خنينا mulej ħnina, كريستو اسمعنا Kristu smana, كريستو القتلتانا Kristu il-qattal btana, مسير تيرنا الله ħenna lina, ابن الله لفديت الدنيا ħenna lina, سبيرتو قديس الله ħenna lina, ترينيتا قديسة الله ويهت ħenna lina, امقاتسا ماريا itlob għalina, امقاتسا أم الله itlob għalina, امقاتسا شبة تشبيبيت itlob għalina, أم تا كريستو itlob għalina, أم الكنيسيا itlob għalina, أم تالحنينة itlob għalina, أم تالجراتسيا تالا itlob għalina, أم وشبة itlob għalina, أم التامة itlob għalina, أم لزيت صافية itlob għalina, أم لزيت نظيفة itlob għalina, أم بلا تبا itlob għalina, أم لتستحق المحبة itlob għalina, أم تلاجب itlob għalina, أم تالبرير الطيب itlob għalina, أم تمين خلقنا itlob għalina, أم تمين سلفانا itlob għalina, شبة كله كاقل itlob għalina, شبة لتستحق كل قيمة itlob għalina, شبة لتستحق كل فخرية itlob għalina, شبة كلك ستة itlob għalina, شبة كلك حنينة itlob għalina, شبة دايم مربوطة مع الله itlob għalina, مرة القدسية itlob għalina, ترون تالرف itlob għalina, بدو تالفرخ تانا itlob għalina, أمارة السبيرتو السانتو itlob għalina, أمارة كل جراتسيا itlob għalina, أمارة كل تيبة itlob għalina, وردة ميستيكا itlob għalina, torri ta' David itlob għalina, torri ta' Lavorju itlob għalina, dar ta' Deb itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida itlob għalina, bieb tas-sema itlob għalina, kewkba ta' filgħodu itlob għalina, saħħa tal-morda itlob għalina, ken tal-midinbin itlob għalina, faraġġ tal-migranti itlob għalina, faraġġ tal-imniktin itlob għalina, għajnuna tal-insara itlob għalina, sultana tal-anġli itlob għalina, sultana tal-patriarki itlob għalina, sultana tal-profeti itlob għalina, sultana tal-apostli itlob għalina, sultana tal-martri itlob għalina, sultana tal-konfessuri itlob għalina, sultana tal-verġni itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba itlob għalina, sultana mtella s-sema itlob għalina, sultana tal-rużarju mqaddes itlob għalina, sultana tal-familja itlob għalina, sultana tal-paċi itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra
li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe, slima lik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u l-Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.